Illum jaħbat il-5 sena minn meta ħajtek ġiet maħsuda minn magħna. Bil-kelma ġustizzja lanqas naf jekk nitħaqx jew nibkix. Kif dejjem għedt, bil-ġustizzja tal-bniedem tista' tawwiċ il-fatti biex il-ħati jidher li sar il-vittma u l-vittma kważi jiġi l-ħati. Il-vera vittma tibqa' inti Mirjam li radmuk taħt id-dar li tant kont tħobb. Mir, int kont għadek u tibqa' f'qalbna. Żomm idejk fuqna u ħarisna minn hemm fuq. Kliem Karmel Paċ, ir-raġel ta' Mirjam Paċ li ta' kull sena fl-anniversarju tal-mewt ta' martu jaqsam ftit kliem ma' martu. L-effett ta' din it-traġeda għaddu jinħass sal-lum propju għaliex kif tistgħu taraw warajja triq għadha tinsab parzjalment magħluqa u għalkemm il-faċċata tad-dar waqgħet għal kollox xi ftit mid-dar għadha teżisti. B'reazzjoni għal dan l-inċident u oħrajn li ħasdu aktar ħajjiet fosthom taż-żagħżugħ Jean Paul Sofija fl-2022, is-settur tal-kostruzzjoni għadda minn sensiela ta' riformi, iżda tħassib ta' ħud għadu jippersisti. TVM News tkellem mal-President tal-Kamra tal-Periti Andre Pizzuto li spjega il-ħidma li għaddejja min-naħa tal-Kamra tal-Periti u x'bidliet qed isiru biex jitjieb is-settur. Rridu noħorġu kodiċi ta' etika ġdid aġġornat għax li għandna u għana antik. Ġejna allokati fondi ġifiri mhux ħafna, ma però biżżejjed biex almenu ċertu nuqqasijiet ta' riżorsi li kellna stajna nippruvaw nelbuhom. Spjega li l-Kamra tal-Periti għandha l-awtorità li tinvestiga permezz tal-Kunsill tagħha u l-Bord ta' Kondotta Professjonali. Il-Perit Pizzuto qal li jekk tiġi stabbilita mġiba ħażina, il-Kunsill jista' jimponi miżuri dixxiplinarji, inkluż is-sospensjoni jew ir-revoka ta' warrant ta' perit. Spjega li l-bieraħ ħabbar li l-Kamra ħadet deċiżjoni fil-konfront tal-periti involuti fil-każ ta' Mirjam Paċ li se tkun ippubblikata fi żmien li ġej. Il-każ tagħna wkoll huwa magħluq issa hemm id-deċiżjoni, però d-deċiżjoni tiġi pubblikata f'forma ta' sentenza u sentenza da tinkiteb bħalissa. TVM News kellem ukoll mal-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Bini u Kostruzzjoni Rodrik Zarafa li jelenka l-progress li sar u x-xogħol li qatt irid isir. Bażikament kien hemm nuqqas ta' koordinazzjoni bejn l-entitajiet u l-awtoritajiet differenti. Illum il-ġurnata flimkien ma' entitajiet oħra qed naħdmu aktar flimkien biex dan il-nuqqas jiġi rranġat. Huwa semma wkoll l-aktar ilmenti komuni li tirċievi l-awtorità. Il-ħinijiet li ma ġewx osservati il-ħinijiet li fihom irid isir ix-xogħol, trabijiet li dokumentazzjoni ma tidħolx mal-BCA meta ikun hemm ix-xita ingress ta' ilma. Sur Bonici qal li l-awtorità tirċievi medja ta' 400 rapport fix-xahar jew 13-il rapport kuljum permezz ta' itri elettroniċi u t-telefon, numru li żdied bl-introduzzjoni tal-helpline 138. Dan il-helpline tnieda ftit ta' xhur ilu biex jilqa' ilmenti mill-pubbliku dwar xogħlijiet ta' kostruzzjoni jew is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol.